Nselmilkom, ekku il-paċi ma'kom u anki nsejjaħ l-mulej li appik ġej flimkien ma' Umna Marija biex nimmeditaw ftit fuq dak li ġara kif dan li benta Alla ġi fostna bħala bniedem ċekkellilu nnifsu għal ġisem minn Marija Umna. U x'ġara kif appena twilet. X'għamlet Marija? Marija, sa nsejħilha, Marija mara tal-ewwel ħarsa. Iva, kienet hi l-ewwel waħda li samret għajnejha fuq il-ġisem eri ta' Alla. U minnu fih geżwritu bil-ħarsa tagħha qabel ma geżwritu fil-faxex. Anzi minnu fih kennitu fil-fisqija kważi biex ma tħalli xejn jintilef mid-dawl ta' dak il-ġisem u ma tibqax fil-għama. Emmu il-mistenni mill-ġnus mitfi, mhux mitfi, mifli mill-għajnejn ta' Marija bħal bħaruf, jiterter bil-bard li jommu tilaq bil-siena. Il-patriarki sa minn sekli imbeda kienu lemħu l-wasla tiegħu, imma imqar jekk kienu refaw ħuġbejhom griżi baqgħu ma daqux il-ferħ tad-dera tiegħu. U fl-aħħar hawnnu l-Emanuel Alla magħna maħsul bid-dmuħ ta' dik li għadha kemm wilditu il-leq bħal ġawwar fid-dawl tal-mużbieħ. Iva eżis, l-għajnejn ta' Omna Marija itebtbu kollha mħabba lejn il-ġisem ta' Ġesu u fil-profondità tagħhom terġa' tixel katina twila ta' ħarsiet mhux mismuha ġejja mill-modi. Fi ħbub għajnej Marija, hemm il-ħerqa ta' stennijiet ta' sekli sħaħ u fil-ħarsa tagħha ħabta u sabta jerġgħu jitkebsu nirien li kienu sfaw msikta taħt l-irmiet ta' żmien. U hekk Marija Omna issir il-mara tal-ewwel ħarsa. Ħlejqa bħala biss fl-aħħar mill-aħħar setet tagħti l-merħba li kienet tixraq fuq din l-art lill-liben ta' Alla u żiel bih bl-għajnejn ta' qdusija l-aktar safi. Warajja kellhom il-privileġġ li jarawh tant oħrajn. Raħ Giuseppi, rawh ir-Rajja, rawh il-Maġi, tard raħ Xmun li mit fis-slim da għax għajnejh setgħu jikkontemplaw is-salvazzjoni ta' Alla. Imma l-ewwel waħda li mfaxxatu bid-drab sħun ta' ħarsita f'dak il-lejl ifewwaħ bir-riħa tal-ħaxix u tal-istalla biex it-tiben ma jnikżux u r-resħa ma tkesħux kienet min? Omna Marija. Mara tal-ewwel ħarsa int Marija, jiġifieri magħżula minn qabel sa minn dejjem biex tkun wara foresta ta' stennijiet xatt l-aktar safi maħsul mix-xmara tal-grazzja. U issa jkun xieraq hekk li nduru lejn din Omna Marija u ngħidula Santa Marija, mara tal-ewwel ħarsa, għatina l-grazzja li nistaġbu eżis semmija dal-waqt ximejn oħra. Sa nfakru din il-miġġa ta' dan liben ta' Alla li ġi permezz ta' Omna Marija. Nħalluna minn ħafna xinxilli. Daw kif jferħuna ma nagħmlux bħal meta ġrali jien nintaqa' ma' ħabiba
jiċċelebraw kemm jifilħu u jifirħu, għattilhom ġġara ċ'okkażjonijiet di. U kien il-ħabiba għalt li il-birthday ta' żgħir tiegħi. Għattila fejnu kemm ħelu, għalt li fejnu, għalt dak ħallejtu d-dar. U ma nagħmlux hekk aħna wkoll. Dan ikel, parties, nistiednu, rigali, u ninsew lejm għaliex qed nagħmlu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kbar. U għalhekk nitolbu lill-Omna Marija u ġvera. U ngħidula id-dinja serqitilna l-ħila li naqbżu bil-ferħ Marija. Ma fadal ebda dawl ileq fajnejna kultant. Int Marija li doqt is-sorpriżi ta' Alla. Roddinna nitolbuk il-gost tal-esperjenzi li salvaw. U ċaħadniex mill-ferħ tal-laqat deċiżivi li għandhom it-toma ta' l-ewwel darba. L-ewwel darba. Tal-iben Alla. Ġi fostna. U se jerġa' jiġi fostna. Edin fil-kju biex isejħinna mingħajr biża ta' xejn biex jaħodna ingawdu miegħu. Santa Marija mara tal-ewwel ħarsa għatilha l-grazzja tal-ħlewwa. U ġbejk dak il-lejl kważi għarxu l-ħaruf imqiegħed f'riġlejk bħal bitferfir ħafifa ta' ġewnaħ. Imma tagħna jistrieħu kultant fuq l-oġġetti tqal daqs il-blad jgħaddu minn fuq il-ġilda ħarxa daqs biċċiet ta' drab u weġġawlu ċuħ għal xfafar ta' strument li jqaxxar. Għajnejk Marija libsu bl-imħabba lill-liben ta' Alla imma tagħna ineżżaw bir-reba lill-uliet il-bnedmin. Fl-ewwel laqa taħbub għajnejk mill-lajn tad-dawl xelu l-ħarsiet tal-ġenerazzjonijiet immoddija. Imma Marija aħna meta niftħu beraħ il-ħarsiet tagħna kultant inħamġu mqar l-aktar ħwejjeġ qaddisa u nitfgħu il-ħarsiet tal-ġenerazzjonijiet futuri. Għankomplu nitolbu għal-Omna Marija u ngħidula int kif għajnejk mhux mimsusa dejjem ġarrejt l-eku tas-safa ta' Alla għenna biex nistgħu nduqu l-verità kollha ta' kliem Ġesu. Meta jgħid il-mużbieħ tal-ġisem hija l-għajn. Jekk mela għajnejk hija safja, ġismek kollu ikun imdawwal. Santa Marija Omna, mara tal-ewwel ħarsa, grazzi għax baxxuta fuq ibnek jien tirrappreżenta lilna l-kol. Inti l-ewwel ħlejqa li kkontemplajt il-ġisem ta' Alla magħmul bniedem u aħna rridu nersqu lejn it-tieqa ta' għajnejk biex miegħek naħsdu dak l-ewwel frott. Imma intu ukoll l-ewwel ħlejqa fuq din l-art li Alla ra b'għajnejh tal-ġisem l-ewwel waħda u aħna rridu naqbdu ma' l-bisek biex naqsmu miegħek f'dan il-privileġġ Marija. Nagħmluh dan miliet, dolbu għal Marija. Grazzi ħabiba ta' kull miliet tagħna. Tama tas-solitudnijiet tagħna. Faraġ tal-presepji mirżuħa tagħna mingħajr korjiet ta' anġli u mingħajr ġmiegħi ta' rajja. Għaffrinna, jekk il-ħarsiet tagħna huma mdawrin band oħra. Jekk infittxu uċuħ oħra lok lil Ġesu. Jekk issibna niġru wara deriet oħra. Imma inti taf Marija, inti taf li fil-qalb ta' qalbina baqalna nostalġija ta' dik il-ħarsa, anzi ta' dawk il-ħarsiet tiegħek u tal-Ażiż Ġesu ibnek. U allura ħarsa ċkejkna għatija lilna wkoll plis Marija, Om tal-ħniena fuq kollox meta nħossu li biex iħobbna ma fadlinna lil ħadd li flilek Aziza Omna.
U moment ta' riflessjoni, nippruvaw inti jekk tintaqa' ma' din il-video clip hekk f'riflessjoni fuq Omna Marija, hekk kisu ġurnata u nofs, qabel ma nerġgħu nfakru din il-miġja qaddisa ta' dan Alla. Li ħalla ta' dak li hu Alla jiġi fostna biex mill-bidu jibda ikun jaf kif ngħixu aħna dan Alla. Taf x'inhi l-ħnina ta' Alla. Hija subajh nistħajjilha għaddejja fuq il-weġa' tagħna. Nippruvaw nirriflettu, nagħtu ħafna każ ta' dil-ġrajja li ġrat milli moħħna jitferrex fuq affarijiet oħra. Meta mbagħad mimlijin ferħ għax dan li bentalla sar bniedem. Allura iva, mur ix-xala, mur ifraħ, ma ħuddu miegħek. Baxxa bih. Tkellem mal-oħrajn fuq. Niftakru din il-miġja qaddisa. Nippreparaw ruħna, nitolbu Marija biex jgħinuna nippreparaw ir-ruħ tagħna għall-miġja li għad trid tiġi. Min qalbi nixtieq il-miliet it-tajjeb u anki is-sena tajba u b'si minħax. Narakom sena ta' paċi, fer, tranquillità u waqda ma' Ġesu u Marija. Nsellmilkom. Tal-mulej kun dejjem magħkom.